Sigħat qabel niftuħ uffiċjali tal-Valletta 2018, il-kapitali Maltija kienet diġa mimlija ħajja, f'ċelebrazzjoni mifruxa f'kull rokna tat-toroq Beltin fejn itellaw attivitajiet immirati li jolqtu il-gosti ta' kulħadd. Sa minn kmien jissibt fil-għodu, folgħu l-kbar ta' nies inġabru flimkien biex jiċċelebraw dan it-titlu tant prestiġjuż għall-kapitali ta' pajjiżna. L-atmosfera mill-isbaħ kienet imżewqa b'numru ta' attivitajiet li taw ħajja lill-ispazji fil-Belt Valletta. B'sens ta' gburija, numru ta' Beltin qalu lil One News kemm jinsabu ferħana bl-attenzjoni li qed tingħata Belt welidhom. Innotaw ukoll id-differenza li raw fil-Belt Valletta fl-aħħar snin b'bidliet li qed jagħtuha l-importanza li tant jistħuqilha. Tal-aħħar 10 snin kien mejjetaw, issa Roger Xosta, niftakar il-premja raw li hemm ikantaw. Illum Alla jbierek kollox hawn, hawn il-ġid kollu, ara kemm hawn turisti u kemm hawn nies. Jiena niftakar mis twelidi hawnhekk sada stretta u fi żmien il-premier meta konna ikunna id-daq arġajna għajjimnija, iżbuħija u proset kull min kien imdaħħal f'din il-funtana għax vera miltunna ftuħ il-belt inkunu gburin biha. It-tibdil li rajna dawn ħames snin hija xi ħaġa inkredibbli. Laqqas biss konna noħolmu. U l-kultura kbira li għawġu l-belt, dit tiġi rikonoxxuta mhux mill-belt imbiss, mill-poplu kollu u anki mill-barrani. Morna mit-tajjeb għall-aħjar. Dan kollu fi sfond ta' attività li ma taqta' xejn, xi ħaġa li tiġbed l-attenzjoni ta' kull min ikun għaddej f'kull rokna tal-belt. Bissemu d-dedikazzjoni ta' jexiren ta' persuni li animaw lil-publiku fostom numru ta' zeffjena dawn kolla fil-Belt Valletta jnataw Toma ċkejkna ta' dak li se jesperienzaw fil-axija fil-ftuħ uffiċjali ta' Valletta 2018.